Żdiedu b'2.8% il-persuni b'impjieg. Dan meta wieħed iqabbel l-aħħar kwart tal-2013 mal-istess perjodu fl-2012. Skont stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, fl-istess perjodu kien hawn iktar minn 170,000 persuna jaħdmu. Ir-rata ta' persuni jaħdmu għal dan iż-żmien kienet ta' 65.3%. Meta mqabbla mas-sena ta' qabel, ir-rata ta' persuni jaħdmu fost l-irġiel żdiedet b'2.3% u fost in-nisa b'1.1%. L-ogħla rata ta' nies jaħdmu kienet fost in-nies ta' bejn il-25 u l-54 sena. Minn kull 100 persuna ta' età bejn il-15-il sena u l-64 sena, 61 minnhom kienu impjegati. Il-maġġoranza tal-irġiel impjegati kienu jaħdmu foqsma ta' trasport, akkomodazzjoni u attivitajiet ta' servizzi tal-ikel. Min-naħa l-oħra l-maġġoranza tan-nisa impjegati kienu jaħdmu foqsma ta' amministrazzjoni pubblika, edukazzjoni, saħħa u servizzi soċjali. Il-maġġoranza assoluta ta' nies impjegati kienu jaħdmu xogħol full-time. Il-medja tas-salarju gross fis-sena tal-impjegati matul dan il-perjodu kien ta' ftit iktar minn 16,000. Ir-riżulta wkoll ir-rata tal-qgħad għal dan il-perjodu kienet ta' 6.4%. Kważi 50% qalu li kienu ilhom ifittxu xogħol għal mill-inqas 12-il xahar.